Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela wera l-fema li biex in-negozji u l-kummerċ jimxu l-qoddim jeħtieġu l-konfidenza, il-fiduċja u l-istabbiltà. Elementi li qal it-tmexxija Laburista diġà garantihom fl-aħħar snin. Hawnhekk semma l-kredibilità, il-kompetenza u t-track record b'saħħtu ta' Gvern Laburista fosthom fix-xogħol u l-fiskal. Qal li żewġ terzi tal-proposti imresqa mill-Kamra tal-SMEs jallinjaw mal-manifest elettorali tal-Partit Laburista int Malta. Bl-istess mod, il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Alex Borg, qal li diversi huma l-proposti tal-Kamra tal-SMEs li jinsabu fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Dr. Borg qal li l-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista jgħin lin-negozji bit-traħħis ta' taxxi billi jżid il-limitu tal-eżenzjoni tal-VAT, inaqqas il-burokrazija u joħloq niċeċ ekonomiċi ġodda. Min-naħa tiegħu Dr. Abela innota kif kull proposta Laburista hi costed u sostnuta minn niċeċ ekonomiċi diversi. Id-dibattitu tratta fost l-oħrajn iż-żieda fil-popolazzjoni. Hawnhekk Dr. Borg qal li Gvern ġdid Nazzjonalista jaqsam l-Aġenzija Identità f'żewġ one-stop shops u jwaqqaf awtorità responsabbli mill-livelli tal-popolazzjoni. Qal ukoll il-Partit Nazzjonalista għandu pjan ċar fuq kif l-infrastruttura tlaħħaq ma' żieda fil-popolazzjoni. Mistoqsi dwar l-istess suġġett, il-mexxej Laburista wieġeb li s-soluzzjoni tal-Partit Nazzjonalista għaż-żieda fil-popolazzjoni hija overpopulation ta' awtoritajiet regolatorji. Hawnhekk, għall-kuntrarju, semma l-investiment fl-AI ta' 100 miljun euro kull sena li fissru fost l-aqwa għodot sabiex jiġu indirizzati l-ħaddiema barranin. Iż-żewġ mexxejja tkellmu wkoll dwar it-tisħiħ tal-ħiliet tal-ħaddiema b'mod speċjali fid-diġital. Dr. Abela semma l-Individual Learning Account, l-Study Leave u l-investiment fl-automation u r-robotika. U wera l-fema li l-pajjiż ma jistax ikollu pjan li hu bbażat fuq dħul illi jkun ġej minn niċċa ekonomika ġdida li titratta l-ispazju li qal fil-Partit Nazzjonalista qed jgħid li sa tiġġenera 20 miljun euro fis-sena u fil-li semma li sa tiġġenera ma' nofs biljun euro. Qal li dawk tal-Partit Nazzjonalista huma proposti fl-arja u indika li l-manifest elettorali Nazzjonalista fih żbalji grassi fin-numri. Min-naħa tiegħu Dr. Borg wiegħed li Gvern ġdid Nazzjonalista jagħmel skills wallet ta' 1000 euro kull 3 snin u board li jara x'ħiliet għandu bżonn il-pajjiż. Il-Kap Nazzjonalista ikompla jirribatti li l-Partit Laburista għandu politika ta' austerità u tal-biża'. B'kuntrast qal il-politika tal-Partit Nazzjonalista tħares il-qudiem u solvi l-problemi li qal ħoloq ħaddieħor. Id-dibattitu indirizza wkoll il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja. Dr. Borg qal li dan irid ikompli jiġi xprunat fosthom b'ekonomija kreattiva u bis-setturi tad-data, l-AI u in-new space. Fl-intervent tiegħu, Dr. Abela staqsa jekk hux kompatibbli jew kontradittorju li ħaddieħor iżid l-istipendji ta' dawk li qed jistudjaw fis-saħħa meta qed joħloq inċentiv lil ħaddiema barranin biex jibdel lil Maltin u Lawċin f'settur daqstant importanti. Hawnhekk Dr. Abela refera għal numru ta' miżuri tal-Partit Laburista li qal huma favur il-familja għax jagħtu aktar flessibilità fil-waqt li jtejbu l-produttività. Fosthom semma lotja ta' 1000 euro f'investiment fir-remote working għal min iħaddem. Dwar għawdex, Dr. Borg qal li Gvern ġdid Nazzjonalista jara li din tkun imnaqxa bħala gżira reġjun fil-Kostituzzjoni ta' Malta biex jiggarantixxi li dejjem ikun hemm fondi Ewropej speċifikament għal għawdex bħala reġjun. Min-naħa l-oħra, il-Prim Ministru Abela semma fost l-oħrajn li tmexxija Laburista għandha għan ambizzjuż li jżid il-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer b'25%. Indirizza lil dawk preżenti anki l-President tal-Kamra tal-SMEs, Paul Abela, li qal li l-Kamra ħarġet bi 33 proposta li jqisu s-sostenibilità tan-negozji żaru medji fil-pajjiż u li jaraw li jinħoloq ambjent fejn in-negozji ikunu jistgħu jgħixu, jikbru u jinvestu b'aktar serħan tal-moħħ.